Fl-istat ta' firda u nkwiet li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista, is-Sindku Nazzjonalista tar-Raba Għawdex Samuel Azzoppardi spiċċa jistaqsi jekk postu għadux fil-Partit Nazzjonalista. Samuel Azzoppardi għamel din il-mistoqsija fuq Facebook meta fakkar li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delija li huwa 16-il sena ilu kontesta b'suċċess għall-ewwel darba l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, filwaqt li tefa' r-ritratti tiegħu mal-eks President u Prim Ministru Edi Fenekadami. Azzoppardi kiteb: 16-il sena ilu kontestajt għall-ewwel darba b'suċċess fisem il-Partit Nazzjonalista għal Kunsill Lokali tar-Rabat, Ċittà Viktorja, fl-istess jum tar-referendu tas-sħubija tal-Unjoni Ewropea. Dakinhar li ngħid iva għall-Unjoni Ewropea u għall-Partit Nazzjonalista kien naturali u faċli għalija. Illum mill-esperjenza għandi konvinzjoni ikbar li postna fl-Unjoni Ewropea, imma meta tara kollox ma kollox fil-kuxjenza tiegħi għadu faċli li ngħid posti fil-Partit Nazzjonalista. Sena ilu Samuel Azzoppardi kien kiteb li mhux se jerġa' jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali fisem il-Partit Nazzjonalista. Il-kumment ta' Azzoppardi ġab reazzjoni immedjata fuq Facebook mill-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo qal lil Azzoppardi: "Żgur li faċli, valuri li ma nibdilhomx." Iżda dlonk wieġbu Samuel Azzoppardi u qal lil Robert Arrigo li l-partit qed jitlef il-valuri. Fuq il-post ta' Samuel Azzoppardi kiteb ukoll Edward De Bono, qrib sew tal-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. De Bono qallu li postna huwa mas-sewwa. Bit-tweġiba ta' Samuel Azzoppardi tkun li l-Partit Nazzjonalista m'għadux jirrappreżenta s-sewwa. Samuel Azzoppardi ngħaqad ma' qatt ta' kunsilliera oħra li mhux se jikkontestaw l-elezzjoni minħabba nuqqas ta' fiduċja f'Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.